Pajjiż qed jara żieda fl-ammont ta' persuni li jfittxu lajnuna biex jelbu d-dipendenza mill-alkohol. Għalkemm din tista' tinstema bħala xi ħaġa negattiva, fil-verità l-awtoritajiet qed iħarsu lejn din l-istatistika bħala xi ħaġa inkoraġġanti, anke għaliex għal snin twal kellna mentalità li aħjar wieħed idura l-alkohol mill-droga. Dan bil-konsegwenza li dipendenza fuq l-alkohol għal perjodu ta' snin donnu kważi kienet titqies bħala xi ħaġa aċċettabbli. Jitkellem ma' Net News, il-chairperson tal-Fondazzjoni għal-ħarsin Soċjali, Joe Gerada. Għalkemm huwa sustanza legali ma tkunx tikser il-liġi, però fl-istess ħin tagħmel ħafna ħsara fuq is-saħħa. U fil-fatt jekk nqisu mill-imwiet, f'pajjiżna iktar imutu n-nies b'konsegwenza diretta tad-droga tal-alkohol milli tad-droga. L-Aġenzija set qajt tfakkar 25 sena ta' ħidma f'pajjiżna li ma' ħidma waslet fost oħrajn biex tqajjem aktar għarfien dwar il-periklu tal-eroina li lum il-ġurnata naqset sew fl-użu tagħha. Il-popolazzjoni li għandna ta' nies li jfittxu l-kura u treatment għall-eroina baqa' stabbli f'dal-aħħar snin u fil-fatt hija popolazzjoni li qed tikber fl-età. Madankollu l-Aġenzija set qajt tippreparar ruħha dejjem aktar għal sfidi ġodda. Fos sfidi li ġejjin minn abbuż akbar tal-kokaina u droga sintetika. Irridu nkunu preparati aħna bħala organizzazzjoni għal dak li ġej. U dak li ġej irrid isibna ippreparati li mhux ippreparati li nittekklew xi sostenza partikolari, imma li jkollna l-ħila u jkollna l-kompetenza u jkollna l-commitment li nibdlu u ninbidlu skont iċ-ċirkostanzi partikolari. Pajjiżna qed tinbidel ukoll il-mentalità persuni li jippreferu jfittxu servizzi fil-komunità minn flok jidħlu f'post residenzjali biex b'hekk il-ħajja tax-xogħol u l-impjieg fl-istess waqt kompli.